Fih dan l-Awtorità tad-Djar twaqqaf dipartiment ġdid li se joffri assistenza u servizz professjonali mingħajr ħlas lil kull min jintlaqat minn proċeduri marbuta mal-kirjiet residenzjali ta' qabel l-1995. Is-servizz f'dan id-dipartiment se jinkludi koordinazzjoni kompleta, pariri u assistenza legali lil kull min għandu bżonn. Mill-ewwel ta' Ġunju se jidħlu fis-seħħ il-liġijiet il-ġodda li jirregolaw kirjiet residenzjali kontrollati wara li ġew approvati b'mod unanimu fil-Parlament. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dan id-dipartiment, il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali, Rodrik Galdes, qal kif dan huwa l-ewwel pass fit-twettiq tal-akbar riforma soċjali f'pajjiżna. Tiwaqfu wkoll unit ġdid apposta biex jgħin u jassisti u jagħti l-informazzjoni wkoll. Dan huwa settur li jolqot madwar 10,000 familja. U għalhekk qed nitkellmu wkoll fuq id-djar tan-nies u anke fuq id-dritt tal-gawtija tal-proprjetà tas-sidien. Intqal kif dawn il-ħaddiema tal-awtorità li se jkunu qed joffru dan is-servizz qegħdin jitħarġu minn professjonisti tas-saħħa mentali biex is-servizz ikun adegwat u sensittiv. Min-naħa tiegħu l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekkej qal li permezz ta' dan id-dipartiment ġdid l-awtorità qed tkun fiċin in-nies waqt li tagħmel riforma oħra suċċess. Illum huwa pass importanti għall-awtorità għalfejn għaliex wara l-sena l-oħra l-awtorità ngħatat l-inkarigu li tirregola is-settur tal-kirjiet ta' wara l-1995, illum l-awtorità għandha rwol ġdid. Dak li tara li l-liġi li għadha kif għaddiet li tikkonċerna l-kirjiet l-antiki, l-kirjiet protetti, l-awtorità tara li minn fuq karta din il-liġi issa tiġi implementata.